Il-kumpanija Dixcart investiet 2.7 miljun euro f'uffiċini ġodda f'Xbiex. L-uffiċini kienu inaugurati l-ħamis filgħaxija fejn uffiċjali tal-kumpanija spjegaw li din l-inaugurazzjoni timmarka l-ħidma ta' dawn l-aħħar 6 snin minn tim maqud b'viżjoni li jkun hawn suċċess fil-qasam finanzjarju f'Malta. Din il-kumpanija tipprovdi servizzi ta' kummerċ u investiment internazzjonali lill-klijenti tagħha u minbarra l-uffiċini f'Malta għandha rappreżentanza f'7 pajjiżi oħra. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal li din l-okkażjoni turi l-impatt li kapaċi tħalli Malta fuq persuni li ma jgħixux f'pajjiżna. Fil-fatt huwa ddeskriva hekk din l-inaugurazzjoni. Tipika dwar l-industrija ta' servizzi finanzjari. Mhux nitkellmu fuq xi bank kbir, imma pereżempju 4 diretturi minn ġurisdizzjoni oħra jiġu Malta, jieħdu grazzja magħha, jieħdu gost jaħdmu Malta, fetħu l-post, qed jagħmlu l-business fil-servizzi finanzjari, jaħdmu 10 min nies, għadha pedada ħadmu 20. Imma ftit lemm u ftit law jagħmlu da settur tant importanti li qed jikkrea tant xogħol. Fost id-diversi programmi li tħaddem din il-kumpanija hemm ukoll il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, programm mniedi mill-Gvern Malti fl-aħħar xhur li qed iqanqal interess kbir fost nies ta' talent minn diversi pajjiżi.